Waqt il-laqa bit-tema l-futur taż-żgħażagħ il-President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti Daniel Micallef qal li wasal iż-żmien għal politika differenti f'pajjiżna. Wasal iż-żmien li bħala poplu inħarsu l-qudiem flimkien bħala Maltin u l-meritokrazija tkun l-ordni tal-ġurnata u mhux l-eċċezzjoni. Nemmen ukoll li wasal iż-żmien li l-burokrazija tinqered darba għal dejjem. Semma kif il-Forum Żgħażagħ Laburisti nieda l-kampanja It's Time li se tkun qed wassal il-messaġġ li f'pajjiżna wasal iż-żmien għal diversi bidliet u li hija maħsuba biex l-eżerċizzju li sar fil-Kungress isir ukoll fost iż-żgħażagħ. Kienu diversi żgħażagħ li tkellmu dwar dak li qed jolqothom direttament bħal Filip Vella, żagħżugħ Ħawċi. Fejn jidħol il-qasam tax-xogħol naqas u naqas bil-kbir. F'Għawdex lanqas waħda kumpanija tal-IT m'hemm teżisti f'Għawdex. Barra minn hekk opportunitajiet oħra bħal divertiment, sports, anka il-kura f'Għawdex. Tinsab dejjem aħna ninsabu minn tal-aħħar. Għalli ma żagħżugħa tkellmet dwar il-qasam edukattiv pajjiżna. Kif ukoll naraw li l-kurrikulu flok ikollu kwantità kbira ta' affarijiet ikollu kwalità tajba ħafna. L-istudent Joseph Vella tkellem dwar l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ fil-qasam tax-xogħol. Żgħażagħ bħali meta jiġu biex jażlu bejn partit u ieħor fl-elezzjoni li jmiss. Ħajkunu qed jażlu dak il-partit li jassigura xogħol ta' kwalità b'inkam xieraq li tkun sebni futur għalik u għal-familja prospettiva li inti jkollok. Andrew Xiberra, żagħżugħ igradwat fil-liġi qal li ma jiswa xejn li bniedem ikun laħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu fl-edukazzjoni iżda mhux fil-ħajja personali tiegħu għaliex m'hemmx fis-seħħ drittijiet ċivili aġġornati. Id-dritt tal-vot għaż-żgħażagħ ta' 16-il sena u l-għajnuna żgħażagħ li jixtiequ jibdew negozju u għall-isportivi ukoll issemmew matul din il-laqa. Trek Malta m'għandniex. Issa jekk aħna m'għandniex trek, m'għandniex fejn nipprattikaw biex insiru iktar professjonali għal dan l-isport li naqgħu wadbuna lura. Is-sessjoni kienet indirizzata wkoll mill-Europarlamentar Ingliż Stephen Hughes li kellu kliem ta' tifħir għall-idea tal-Kungress. An excellent idea this Congress, by the way, to open the doors to all party members to bring forward their ideas for the future direction of the party and for the manifesto. Such a good idea, I'm going to steal the idea and take it back to my party